l-Evanġelju tiegħek. Imla dinja kollha dik il-fidi li huwa saltu bil Ġesus latem biex hekk il-Knisja tiegħek tikber dejjem. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix il-Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Saw li kien għamlu l-ħarwa kollha jedder bil-mewt li tixxikli tal-ħed ma nagħti l-qassis it-tqil. Jodna Ġesu, kif rawh imxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom li ngħatat kull seta fis-sema u fl-ard. Morru mela għamlu d-disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom iħarsu dak kullu li jkun ngħidilhom jien. U wara jiena magħhom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-Mulej. Eżis għadna kemm smajna r-rapport fl-Atti tal-Apostli tal-laqgħa ta' Pawlu fit-triq bejn Damasku ma' Kristu l-Xox. U hemmhekk kif anki riflettejna dwar il-bieraħ, rajna li id-dawl huwa enfasizzat bħala dawl. U Pawlu irċieva id-dawl. Il-mod kif inhu irrakkuntata din il-xrajja huwa simili ħafna l-mod kif inhi rrakkuntata l-xrajja tat-trasfigurazzjoni ta' Ġesu li wkoll tirrigwarda id-dawl. Ġesu illi fil-misteru tat-trasfigurazzjoni biex ix-xara tajba tiegħu tasal satruf l-art kollha. Inti Mulej li tmexxi l-Knisja tiegħek fid-dawl tal-Ispiritu Santu. Ejn lill-Papa Franġesko sabiex ikompli jħabbek l-għajla għall-kelma tiegħek ta' salvazzjoni. Nitolbu. Qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħal-ħoss randek il-ħajr bieret qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal kudu il-kol minna għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara nikla ħal-kaċċi raddek il-ħajr jiren ta' id-disċipli tiegħu u qal u bixol minnu l-kol għax dan huwa l-karċinaturi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerreq għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dubiet għamna dan kif tira tiegħi. Misteru tal-fidi
Nitolbuki u jagħmel minn offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Xi jkunu nistgħu niksbu Tolbu fl-imkien il-Koronel tal-Insan Tawd minn paġna 27.
għad tradizzjonijiet ta' missirijiet. Imma meta dak li għażilni sab inġuf ommi u li sejjaħni permezz tal-grazzja tiegħu oġbu jirrevelali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġlus. Minnu fih bla ma qatt infittex li jieħu parijiet minn